Hekk fil-pajjiż mexa l-qoddim nemmen li rridu ntellaw l-istandards il fuq. Hekk sostna l-Prim Ministru Robert Abela waqt li kienet iwieġeb numru ta' mistoqsijiet tal-pubbliku ġewwa l-uffiċini tal-Malta Daily. Fil-fatt Dr. Abela ddikjara dan hekk kif ġie mistoqsi dwar il-bżonn li ħaddiema barranin f'pajjiżna jkunu jafu jitkellmu bil-Malti. Hawn il-Prim Ministru sostna kif fil-fatt tlesta l-ewwel kors tal-Malti għal ħaddiema barranin li jaħdmu fl-isptar San Vincenz de Paul. Għandek l-ewwel kors illi diġà ntemm u allura għandek ħaddiema barranin li għandhom iva l-għarfien tal-lingwa Maltija, naqqad dan mbagħad biex nimxi għal settur ieħor li huwa dak tal-ospitalità tagħna, ġifieri kull fejn imiss mas-settur tat-turiżmu wkoll, hemmhekk ukoll introduċejna l-skills pass jew l-skills card. Dr. Abela indirizza wkoll ir-riforma tal-BCRS fejn fil-waqt li sostna l-importanza tagħha irrikonoxxa l-bżonn li din tkompli titjieb. Nista' ngħid bħalissa dejjin propju f'diskussjonijiet intensivi ma' min imexxi l-iskema tal-BCRS biex fil-waqt li nżommu l-benefiċċji u l-benefiċċji huma b'saħħithom milli toffri din is-sistema, fl-istess waqt imbagħad is-sistema trid tiġi iktar effiċjenti u nirrikonoxxi iva li s-sistema trid taħdem b'mod iktar effiċjenti. Nafu x'inhuma l-ineffiċjenzi fis-sistema, smajna minn ħafna u ħafna nies li tkellmu magħna u nemmen li s-soluzzjonijiet hemmhekk jistgħu jinstabu wkoll fi żmien li jkun wieħed relattivament qarib. Madankollu l-Prim Ministru spjega kif grazzi għall-isforzi tal-poplu li tmur jitfit mal-ħidma tal-Gvern fl-aħħar xhur l-iskart imħallat naqas bi 30%. Riforma oħra kuraġġuża li indirizza Dr. Abela kienet dik dwar l-introduzzjoni tal-eutanasja li fil-manifest tal-Partit Laburista hemm weda ċara favur id-diskussjoni tagħha. Hemm weda ċara li dan huwa suġġett li rridu niddiskutuh u nemmen ukoll li f'din it-tieni parti tal-leġislatura dik id-diskussjoni trid issir b'mod strutturat fejn primarjament inħallu lis-soċjetà ċivili tmexxi l-qudiem dik id-diskussjoni, ma nemminx li għandha tkun tema li tiġi dominata mill-politiċi għaliex wisq nibża illi tiġi polarizzata jew politiċizzata u titlef mill-importanza tal-kontenut tagħha. Dr. Abela sostna wkoll kif jikkumplimenta din id-diskussjoni, il-Gvern investa bil-kbir fil-kura paljattiva flimkien ma' Hospice Malta. Intant il-Prim Ministru sostna l-importanza ta' riformi favur id-delizzi tal-Maltin u l-Awċin fosthom dak tal-camping. Hawn il-Prim Ministru aċċenna l-avviż legali li ġie preżentat fil-Parlament ftit tal-jimilu li permess tiegħu persuni li għandhom karavan jew camper iridu jipprovdu notifika sempliċi lil kunsill lokali konċernat dwar fejn dan se jkun qed jitpoġġa u fuq ħlas ta' miża ta' żgħira. Kart anzjan se jkun qed iħallas biss 50 ċenteżmu kuljum. Madankollu l-Prim Ministru ma waqafx hawn. Nemmen ukoll li f'pajjiżna rridu noħolqu dak il-campsites ġodda bżieda ma' dak tal-Mellieħa bżieda ma' dak tan-Naxxar, nagħtu l-faċilitajiet l-ilma sanitarji biex dak li jkun jista' jgawdi b'dan id-delizzju b'dan l-aqwa mod u nemmen ukoll li dan huwa wkoll il-mod il-korrett ta' kif għandhom isiru l-affarijiet f'dan il-pajjiż.